It-tnejn filgħodu l-Papa Leon 14 iltaqa' magħna l-ġurnalisti li rrapportajna l-konklavi f'Awla Pawlu VI tal-Vatikan. Ilqajnieh biċ-ċabċib, il-Papa sellmilna bl-Ingliż. Hey, good morning, and thank you for this wonderful reception. They say when they clap at the beginning, it doesn't matter much. If you're still awake at the end and you still want to applaud, thank you very much. Bit-Taljan, il-Papa rat ħajr lill-ġurnalisti ta' xogħolhom u fakkar f'dawk li sfaw mwaqfa milli waslu l-verità. Il-Papa talab il-ħelsien tal-ġurnalisti li spiċċaw arrestati waqt il-qadi ta' xogħolhom. Istqar li popli informati biss jistgħu jagħmlu għażliet liberi u f'dan l-isfond itkellem dwar il-ħtieġa tal-libertà tal-espressjoni u tal-istampa u semma wkoll l-isfida tal-intelligenza artifiċjali li qal titlob responsabilità fl-użu tagħha. Grazie cari amici per il vostro servizio alla verità. Il-Papa Leon 14 reġa' refera għal predeċessur tiegħu, il-Papa Franġisku, li qal kien jisħaq dwar il-bżonn ta' komunikazzjoni li tisma' u li tagħti vuċi lil min m'għandux. L-appell ta' Papa Leon 14 lilna l-ġurnalisti kien għażlu komunikazzjoni ta' paċi. Grazie a tutti voi, che Dio vi benedica. Qabel ħalla l-awla, il-Papa għadda minn qalb il-ġurnalisti u sellmilna mill-qrib. Il-konklavi rapportawh mill-Vatikan aktar minn 5,000 ġurnalist akkreditat mis-Sala Stampa Vatikana.